Statistika turi li sal-età ta' 15-il sena 33% tan-nisa fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri ma' 63 miljun mara, sofrew xi tip ta' vjolenza. Fl-ewwel ta' Novembru f'Malta ddaħlet fis-seħħ il-konvenzjoni magħrufa bħala ta' Istanbul li fiha l-istati msieħba fiha jaħdmu biex jipprevenu l-vjolenza fuq in-nisa u dik domestika, jipproteġu l-vittmi u jieħdu passi kontra l-aggressuri. Il-Ministru Helena Dalli innutat li grazzi għal din il-konvenzjoni se jsaħħu l-liġijiet u l-istrutturi, grazzi anke għal valutazzjoni esterna. Saħqet li l-vjolenza mhijiex problema ta' xi klassi soċjali partikolari u semmit li l-konvenzjoni tmur jitfit mal-kunċett tal-ugwaljanza biex il-mara tingħata drittijiet tagħha u għal daqstant kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Ministru Manuel Mallija qal li din is-sena diġà saru 940 rapport ta' vjolenza fuq nisa. Żied jgħid li l-Pulizija teħtieġ iktar taħriġ sabiex il-membri tal-korp jarfu aħjar kif jimxu f'kull sitwazzjoni li tiġi qudiemhom. Għaldaqstant il-bżonn ta' iktar tagħlim fl-Akkademja tal-Pulizija, inkluż mill-aspett psikoloġiku u mediku. Tenna ħtieġa ta' preżenza ikbar mill-Pulizija, inkluż permezz ta' foot patrols u nnota li fil-bidu tas-sena li ġejja għandu jkun hemm sejħa għal 100 rekluta oħra. L-Aġent Kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit qal li n-nies tħares lejn il-Pulizija bħala rifuġju. Għaldaqstant il-bżonn ta' iktar taħriġ għal korp u kooperazzjoni kontinwa mal-entitajiet involuti fejn tidħol vjolenza domestika. Żied jgħid li qed issir ħidma biex l-ases ikunu ekwipaġġati b'kamra apparti fejn il-vittmi ikunu jistgħu jitkellmu f'libertà. U kien issekondat mill-kmandant tal-Akkademja tal-Pulizija Joseph Kakija li tenna li jeħtieġ ristrutturar sabiex it-taħriġ jissaħħaħ u jkun konformi mal-konvenzjoni. Min-naħa tagħha ċ-chairperson tal-Kummissjoni fuq il-Vjolenza Domestika saħqet dwar l-importanza tal-prevenzjoni permezz ta' preżenza u informazzjoni fi stabilimenti edukattivi ta' kull livell u fil-pubbliku. L-idea hi li inti qabel ma tikun hemm problema, dak li ikun jaf li ċertu komportament mhux aċċettabbli. Dejjem beħsieb li nippruvaw il-problema inrażnuha qabel ma tikber.